u qalilhom tixbihat u kollu l-art ta' raġel għani ġabet ħafna u ħaseb fi innifsu u kollu x'għandi nagħmel għax ma għandix luq fejn nagħti l-frott tiegħi u hu kollu dan se nagħmel se nneħħi l-barnijiet tiegħi u nibni akbar u hemmhekk nagħti l-frott kollu tiegħi u lir-ruħ tiegħi u jien lir-ruħ għandek ħafna ħwejjej mażuna għal ħafna snin hu maħok tikol ixrob u ferħan imma għal kalu int ibla dan il-lejl ruħek tikun mitluba minnek ħeħu li jibor teżur għal liħ innifsu u mħux għani maqala.